L-att penitenzjali. Sa mill-ewwel żminijiet tal-Knisja, l-insara minn rajhom kienu jħossu l-ħtieġa li fil-bidu tal-quddiesa jitolbu l-maħfra ta' dnubietom. Kien hemm id-drawwa illi ssir stqarrija formali ta' dnubiet u ssir talba għal maħfra. Fi żminijietna din it-talba għandha aktar minn għamla waħda u tista' ssir ukoll b'mod spontanju minn dawk li jieħdu sem fil-quddiesa. L-aktar għamla komuni u antika hija dik ta' nistqar l-Alla. Permezz tagħha aħna l-insara nistqarru quddiem Alla u quddiem il-Knisja li aħna ħatja bil-ħsieb, bil-kliem, bl-emil u billi ħallejna dmirijietna. Biex nagħmlu laqa xierqa ma' Kristu, kull wieħed minna li nieħdu sem fil-quddiesa, għandna inħossu l-ħtieġa li nindmu minn dnubietna u nitolbu maħfra flimkien. Hemm diversi stqarrijiet oħra li jesprimu s-soba tagħna għal dnubietna u li jitolbu biex il-ħnina ta' Alla tinżel fostna.